Verdi, Puccini, Donizetti u Smetana huma fost il-kompożituri li ħallew patrimonju operistiku imprezzabbli fid-dinja tal-mużika klassika operistika. Uħud mix-xogħlijiet tagħhom se jiġu eżegwiti waqt The Euphonia Grand Operatic Concert illi ta' din is-sena se tkun it-tielet edizzjoni. Dan ser ikun kunċert li se jiftaħ The Opera's Gozo, fejn matul ix-xahar ta' Ottubru f'Għawdex isiru diversi attivitajiet marbutin mal-opra. Dan il-kunċert ser ikun taħt id-direzzjoni ta' Mariella Spiter Ġafaj. Wieħed mill-għanijiet prinċipali ta' dan il-kunċert huwa li jkompli jarrikkixxi il-kalendarju kulturali ta' Għawdex fil-waqt li jkun ukoll iservi wkoll ta' pjattaforma għal mużiċisti, kantanti u artisti Għawċin, Maltin u barranin. Nista' nsemmi li fost is-solisti ser ikun hemm is-sopran Marvik Baldacchino fil-waqt li t-tenur ser ikun Alan Xiberras. Feluq il-100 sena mill-mewt tal-kompożitur Taljan Giacomo Puccini, il-kunċert se jinkludi fost oħrajn l-intermezz minn Suor Angelika u la treġenda mill-opra Pucciniana Le Villi. Ser ikun hemm ukoll biċċiet miktuba minn Verdi u Donizetti u anke żewġ siltiet tal-kompożitur Awċi Joseph Vella. Il-programm se jinkludi wkoll xogħlijiet tal-kompożituri Franċiżi Delibes, Massenet u Gounod. Dan il-kunċert li se jittella fl-4 ta' Ottubru qed jittella b'kollaborazzjoni tad-Direttorat tal-Kultura fih dan il-Ministeru għal Għawdex u l-Ippjanar u t-dħul għalih huwa b'xejn.